Il-Ministru Joe Cassar beda l-karriera tiegħu fil-politika ftit ta' snin ilu meta kien ġie elett minn by-election iżda malajsa pruħu l-ewwel segretarju parlamentari wara ftit Ministru. L-involviment tiegħu fih dan is-sistema Gonzi PN iżda beda qabel, riżultat tax-xogħol tiegħu fil-psikjatrija u l-psikoloġija. Joe Cassar kien jintuża mid-Dar Ċentrali biex jagħmel profili psikoloġiċi tal-avversarji politiċi b'mod ewlieni ta' min ikun mexxej tal-Partit Laburista. Cassar ilu għal ħafna snin ukoll jaħdem fil-qrib mal-blogger nazzjonalista Daphne Caruana Galizia fejn din kienet saħansitra tikkwataħ meta tagħmel attakki speċifiċi. Cassar huwa magħruf ukoll għalkemm huwa qrib ta' Richard Kakija Caruana li mexxih il quddiem fil-politika u daħlu f'dik li fl-aħħar ġimgħat bdiet tiġi deskritta bħala l-klikka ta' Gonzi PN. Fi żmien kemm ilu Ministru tas-Saħħa, Joe Cassar għamel minn kollox biex inessi r-riforma fil-kura primarja illi kellha tkun priorità għal dan il-Gvern fil-qasam tas-saħħa.